Kif ninsabu biss ġimma bogħod mill-elezzjonijiet Ewropej u tal-Kunsilli Lokali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg żar mill-ġdid il-Gżira Awċija sabiex jisma' d-diffikultajiet li qed jaffaċċjaw ta' kuljum ir-residenti u s-sidin tan-negozji. Waqt din iż-żjara fi Xlendi kif ukoll fin-Nadur, ħafna Awċini semmew kif f'Għawdex qed jinħass in-nuqqas ta' investiment f'ekonomija li tiddependi ħafna mis-settur turistiku. Bernard Gregg minħat tkellem fuq l-importanza li għandhom l-Awċin fil-politika tal-Partit Nazzjonalista u jekk ikunu fdati fil-kunsilli lokali, ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista se jkunu preżenti kontinwament sabiex jindirizzaw il-problemi veri tal-lokalitajiet. L-Awċin kif jafu huma l-qalb il-Partit Nazzjonalista, l-qalbi ħafna Għawdex għalina huwa hija gżira importanti ħafna li nemmnu li tista' tkompli timxi l quddiem jekk nieħdu d-deċiżjonijiet bil-għaqal. F'dan is-sens illum ġurnata ħidma mal-Awċin ġewwa Għawdex, home visits fit-toroq, fid-djar, fil-ħwienet, fuq il-postijiet tax-xogħol, kulħadd qed jifhem illi rridu nkomplu ninvestu bis-serjetà f'Għawdex. Nkomplu nollu il-kwalità tat-turiżmu, nkomplu nollu wkoll l-infrastruttura ta' Għawdex mhux biss bil-bini ta' sptar ġdid li ma rnexxilhomx jibnu fi 11-il sena minkejja li nefqu il-mijiet tal-miljuni tal-poplu Malti u Għawċi, imma wkoll se nkunu qegħdin naraw illi nagħmlu ir-rabba vapur. Jakkumpanjaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista għal din iż-żjara kien hemm ix-Shadow Minister għal Għawdex Alex Borg, flimkien mal-kandidati u kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, kif ukoll il-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew David Agius u Norma Camilleri.